B'daqqa tapilna mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Istandards għall-Ħarsien Soċjali u oħra mill-Kummissarju għall-Anzjani ġie ffirmat ftehim li se jissarraf f'aktar ħidma biex il-vuċi tal-Anzjani tasal aktar b'saħħitha ħalli jiġu mħarsa l-interessi tagħhom. Iż-żewġ partijiet in kwistjoni se jaħdmu biex fil-waqt li jiżdied it-trattament u l-ħarsien tal-Anzjani jiżdiedu wkoll id-drittijiet ta' dawk l-aktar vulnerabbli. Bil-ftehim iffirmat se ssir ħidma biex ikun hemm prattiċi aħjar għal dawk li jipprovdu servizz lill-anzjani. Kif spjegat il-Kummissarju għall-Anzjani Dr. Venera. Flimkien inkomplu nistgħu naħdmu biex intejbu il-ħajja tal-anzjani, intejbu l-ħajja, il-livell ta' għajxin, il-livell ta' trattament, nkun nistgħu naħdmu flimkien. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Istandards għall-Ħarsien Soċjali qal li dan il-ftehim se jwitti triq tal-viżjoni tal-Awtorità biex tonqos il-burokrazija u tkun aktar viċin l-anzjani. At a policy level għandna tendenza li nisimgħu xejdunna l-konsulenti, l-esperti u l-professjonisti. Dan l-MOU qed jibgħat messaġġ li aħna bħala awtorità maħniex magħluqin f'torri tal-lavorju, iżda rridu noħorġu hemm barra, nisimgħu il-vuċi tan-nies u anke tar-relatives qed nagħmlu dan ġa ħankomplu nsaħħu nagħmlu dan għaliex verament irridu li jkollna standards, irridu li jkollna awtorità li taqbeż għall-vuċi tan-nies l-aktar vulnerabbli. Il-Ministru Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari Anthony Ġużdiċelis stennew li l-ftehim qed iseħħ fis-sfond ta' gvern li jaħdem bla qiegħda kontra kull diskriminazzjoni li tista' sseħħ fil-konfront tal-anzjani. Qal ukoll li l-anzjani jafu li huma fiċ-ċentru tal-politika tal-gvern bżieda wara l-oħra fil-pensjoni fl-aħħar 5 budgets. Biżieda s-sena li ġejja hija l-akbar waħda f'dawn l-aħħar 40 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.